Bl-okkażjoni tal-25 sena mitwaqqif tal-kulleġġ Gian Franġiska Bera tnedew 700 munita tal-fidda kommemorattivi bil-faċċata ta' din l-istituzzjoni edukattiva mnaqxa fuqhom. Waqt it-tnedija ta' dawn il-muniti l-prinċipal tal-Junior College Sqal li mitwaqqif tagħha, din l-istituzzjoni baqgħet tissaħħa fl-istatura u reputazzjoni tagħha. Huwa sostna wkoll li dan il-kulleġġ mhux talli baqa' rilevanti tul iż-żmien minkejja diversi istituzzjonijiet oħra, iżdu għall-għażla naturali ta' eluf ta' studenti. Qal li dan kien possibbli permezz ta' tagħlim varjat li joffri dan il-kulleġġ. Bqajna l-ikbar istituzzjoni fil-pajjiż minkejja u kuntent li hawn ħafna minn fejn jagħżlu l-istudenti u tajjeb li jkun hekk. Imma l-istudenti jarfu wkoll li aħna nagħtu edukazzjoni ta' kwalità li mhix biss iffukata fuq l-aspett akademiku imma naraw fuq il-formazzjoni sħiħa tal-persuna. Dik hija importanti għalina li l-persuna fiż-żmien li tagħmel magħna tikber b'modi varji u aħna nagħtu l-attenzjoni kif qed ngħid lil kull student minkejja li aħna istituzzjoni kbira nagħtu ħafna attenzjoni lill-istudenti individwalment. Min-naħat jew ir-rettur tal-Università Alfred J. Vella stqal li dan il-kulleġġ jagħti ferm aktar mill-edukazzjoni akademika. Fil-fatt huwa stqal li dak li esperjenzaw fil-Junior College l-istudenti jista' jimmarka lill-istudenti għal-kumplament ta' ħajjithom.